Illum għal-ħabta tal-10:09 ta' filgħodu, il-pulizija ġiet mitluba tassisti fi triq it-Tiġrija ix-Xara Għawdex. Il-pulizija marru minnu fih fil-post u minn stħarriġ preliminari li sar irriżulta li Albaniż ta' 28 sena u residenti Rabat Għawdex waqa madwar sular u nofs waqt li kien qiegħed jaħdem. Fil-post issejjaħ tim mediku u ambulanza li ħadet li Raġel l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex sabiex jingħata l-kura meħtieġa fejn ġiet ċertifikat li sofra minn ġrieħi serji. Aktar tard ir-Raġel ittieħed l-Isptar Mater Dei permezz ta' helikopter għal aktar assistenza medika. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat Monika Vella li fetħet inkjesta. L-investigazzjonijiet mill-Pulizija flimkien mal-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol u l-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni għadhom għaddejjin.